Fi kliem Manuel Mifsud, Param Param huwa ktieb tal-poeżija għall-bravi u l-imqarbin. Ġietna kurzita naraw x'jagħmel dan il-ktieb tant speċjali u għaldaqstant morna f'Rasilajn u saqsejna lil Manuel Mifsud stess. L-ewwel nett jiena inħobb ħafna l-poeżija, ġifieri hija ġeneru li jiena nħobb ħafna, niktbu ħafna. U allura dejjem nara kif flimkien ma' poeti oħrajn qabli u tempari. Nipprova kemm jista' jkun nimbotta dan il-ġeneru anke ma' tfal. Jiena persważissimu illi ħafna adulti ma jħobbux il-poeżija mhux minħabba l-ġeneru nnifsu, ma għax il-ġeneru mhux ippreżentat b'mod kif tgħid attraenti lilhom. Issa mhux qed ngħid meta ngħid mhux ippreżentat b'mod attraenti ma jfissirx biss ukoll, però mhux biss li l-ktieb ikun kolorit dawn l-affarijiet, imma anke kif aħna nagħtuhilhom, kif aħna naqrawilhom lit-tfal, kif aħna niddiżinjawilhom f'sens ta' min jaqra, kif taqra, meta, fejn, dak kollu, dan l-assiem kollu importanti naħseb jien. U jekk verament nibdew naħsbu b'serjetà ikbar fuq kif nippreżentaw il-poeżija, perswas għaliex anke meta aħna nkunu kbar, forsi jaqqas biss nintebħu. Nibdew ngħidu kemm iddejjaqna l-poeżija, ma qqas biss nintebħu kemm nużawha l-poeżija. Ġifieri jiena nibatlek kartolina lilek fil-miliet, feluq sninek, eċċetera. Ġo l-kartolina se jkollok poeżija stampata. Jekk jiena noħroġ fi triq nipprotesta għal xi ħaġa, x'aktarx is-slogan li se ngħid se jkun forma poetika. Ġifieri jekk jiena mitli xi ħadd fis-santa se jkolli, ġifieri il-poeżija mhux veru ma nħobbuhiex, naħsbu li ma nħobbuhiex. Imma hija ġeneru li lilna taqdina ħafna f'okkażjonijiet differenti. Naturalment, da jgħod ukoll l-tfal, però l-tfal iridu biex meta jkunu adulti jifhmu kemm iħobbu l-poeżija mhux jaħsbu li ma jħobbuhiex, iridu nagħtuhilhom minn kmieni b'mod illi tolqothom. Erġajt ma nistax norqod. Nofs il-lejl ma nistax norqod, issatejn għadni ma rqadx, l-erba bum għam is-serduq, barra triq qed jarma s-suq, issa daqt tiġi l-mama biex tqajjimni għall-iskola, naf fi żgur tiġi eżatt malli nkun fl-aħħar il-qatt. Hemm suġġetti differenti li l-poeżiji trattaw. Hemm poeżiji li huma poeżiji tan-nonsens ngħidulhom aħna. Jiġifieri m'għandhomx tema, m'għandhomx storja, ngħidu aħna il-poeżija li tagħti t-titlu lill-ktieb Param Param hija bażikament sensiela ta' taqbiliet li jħolqu sensazzjoni ta' festa. Param Param appuntu il-ħoss li konna nagħmlu meta konna tfal aħna biex nindikaw il-marċ tal-banda. Param Param. Però mbagħad hemm poeżiji oħrajn illi huma aktar serji fil-messaġġ tagħhom, li għandhom messaġġ, nibdew minn hemm. Jien naf pereżempju poeżija fuq tifla immigranta li hija sewda, fuq tifel li jmur l-iskola però jmur l-iskola fuq wheelchair, fuq tifel li jħobb jiddendel makrejn għaliex m'għandux fejn jilgħab u sfortunatament l-avventura saret il-krejn. Ġifieri tfal ta' 10 snin diġà se jkunu jistgħu jieħdu il-messaġġ soċjali jekk trid li huwa mmirat għall-età tagħhom.
Kunsilna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.